10,470 pazjent fl-aħħar 3 snin spiċċaw fuq stretcher fil-kuraturi tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei minħabba nuqqas ta' sodot u fullar fiswali. Min tarif li ngħata fil-Parlament jirriżulta li fl-2010 in-numru ta' pazjenti li spiċċaw fil-kuraturi kienu 1716 u fl-2011 kienu jammontaw għal 7448. Informazzjoni dwar l-2008 u l-2009 il-Gvern ma kienx kapaċi jipprovdiha. Il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar kien mistoqsi f'aktar minn okkażjoni waħda biex jagħti spjegazzjoni ta' din il-problema bil-ġustifikazzjoni tiegħu tvarja mill-kesħa tax-xitwa għal problema perjodika. Di l-problema tal-emerġenza tafu hija fix-xitwa u tafu li di tinqala kull xitwa. Iżda tarif li ngħata mill-Ministru Cassar stess fuq mistoqsija tad-Deputat Laburista Gino Cauchi iġib fix-xejn il-ġustifikazzjonijiet ta' Joe Cassar. Dan għaliex minn Jannar sa Wissu ta' din is-sena kull xahar konsistentament kien irreġistrat numru ta' pazjenti li spiċċaw fil-kuraturi tal-emerġenza fuq stretcher minħabba nuqqas ta' sodot. B'kollox f'dan il-perjodu kien hemm 1306 pazjenti li spiċċaw fil-kuratur, 36% minnhom, jiġifieri 480, spiċċaw fil-kuraturi matul ix-xhur tas-sajf. Bħala medja f'kull jum ta' din is-sena sa issa 5 pazjenti tħallew jistennew fil-kuraturi qabel ma nataw sodda. Ftit tal-imilu Joe Cassar qal li ma kienx kapaċi jagħti l-ebda assigurazzjoni li fil-ġimgħat li ġejjin mhux se jerġa' jkun hemm pazjenti fuq stretchers fil-kuraturi tal-emerġenza.